Il-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista li kienu ilhom 4 snin ma jiġu ippreżentati mal-Kummissjoni Elettorali ġew iffirmati minn ċertu Ryan Borg. Il-Gazzetta llum fl-aħħar ħarġa tagħha irrappurtat kif dan Ryan Borg fetaħ kumpanija tal-awditjar f'Settembru ta' din is-sena. Minn tfittxija sempliċi ulterjuri li għamel One News jirriżulta wkoll kif il-kumpanija ta' Borg għandha l-isem ta' Precision Point Limited. Hawnhekk ħareġ kif fuq irreġistra il-kumpanija tiegħu fit-3 ta' Settembru li għadda, 3 ijiem biss qabel l-elezzjoni għal kap nazzjonalista fejn Alex Borg rebaħ b'44 vot fuq l-ex kap nazzjonalista Adrian Delija. Sa dan it-tant f'opinjoni fit-Times, is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield indika kif il-Partit Nazzjonalista kellu l-kontijiet iffirmati mill-awditur fl-aħħar ta' Ottubru għalkemm dam xahar u nofs biex issottomettihom lill-Kummissjoni Elettorali nhar 15 ta' Diċembru, jiġifieri 45 jum wara. Bedingfield spjega li dan id-dowmin sar apposta qrib il-pawża l-festi biex ma tkunx hemm analiżi fir-reqqa tal-istess kontijiet. Fl-istess waqt u innota kif il-kumpanija ta' Ryan Borg għandha indirizz in-Nadur Għawdex imma il-kontijiet ġew iffirmati mar sax lok. Minn barra hekk fl-istess indirizz tal-kumpanija qed topera lukanda Bed and Breakfast. Dan kollu jikkuntrasta ma' żmien Adrian Delija u Simon Busuttil fejn il-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista kienu jiġu awditjati minn ditta rinomata KPMG.